Il-telfa ta' Sunny Aquilina markat tmim ta' era mużikali bil-Malti mill-aqwa f'pajjiżna. Il-mewt tal-liriku bojm li jistħabret il-ħamis fil-ħodu. U bla dubju l-memorja tiegħu għanqlet nostalġija kbira b'mod partikolari fost segwaċi tal-Eurovision u anke l-komunità bojm liża li tant baqa' jostu l-karriera tiegħu. Il-karriera ta' Aquilina fix-xena mużikali Maltija hija waħda twila bil-kliem mill-qum miktub minnu ikun sors ta' messaġġi f'diversi festivals. Iżda l-iktar li sjabqu mnaqxin fl-istorja tal-mużika huma l-kanzunetti ambaxxaturi fuq il-palk tal-Eurovision bħal The One That I Love fl-1998 u My Dream fl-2010. Ftit tanħin wara tħabbira ta' mewtu Zorna Bormla, belt twelita Aquilina, fejn sħabu kellhom biss kummenti pożittivi dwaru. Spikka l-fatt li minkejja s-suċċessi li kiseb qatt ma nesa minn fejn beda u baqa' jagħti semu fil-belt Bormliża sal-aħħar bil-kidba tan-nijiet bħal om beltna u fil-kuruna debina fuq rasek li għadhom jitkantaw sal-lum. Toħu pjaċi titkellem jew. Jagħtik eżempju. Tilef il-festa miskin. Il-festa tilef. Tagħna innu sabiħ ħafna jibqa' msemmi Bormla. Berejt buni. Kien jiktibhom sbieħ u veri għaddatthom kien. Kulħadd tisbieħ xi ħassa minn wieħed mill-bnedmin għal wieħed min-nies jew Bormla li jaħdem kien. Għax mingħajru tlifna bniedem u l-gażin speċjalment dejjem iħobba Bormla ġifieri dejjem jaħdem għaliha. U kulħadd kien isibu taw tal-Knisja u da. Jiena nafu personali, kien raġel sowa ħafna, kien fil-kumitat tal-banda. Sani Aquilina wieħed. Riżultat jurik għax Kjara ġiet it-tieni speċi waħda mill-iktar avvanza kollha għax kien hemm Ir Rosco u Mieris Spiteri. Imma hawn ħafna nies bravi.